sistema tal-votazzjoni tagħna tagħmilha possibbli illi tivvota number one lill-Alternattiva Demokratika u jekk għandek pjaċir kompli fuq partiti oħrajn. Bl-istess mod, jekk inti tħoss li għandek tivvota lil xi wieħed mill-partiti l-oħra, tista' tkompli fuq Alternattiva Demokratika. Il-votanti tal-Alternattiva Demokratika dejjem kważi għamlu hekk. Fil-fatt, 66% ta' dawk li fil-elezzjonijiet ġenerali li għaddew ivvotaw lill-Alternattiva Demokratika komplew fuq partiti l-oħra. Mhux biss fil-elezzjonijiet ġenerali dan sar, anki fil-kunsilli lokali. U l-isbaħ eżempju forsi huwa dak tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Mosta fejn meta waqa' il-kandidat ta' Alternattiva Demokratika il-voti tiegħu intirtu u għamlu differenza dwar il-kandidati li eventualment telgħu u eventualment qegħdin imexxuqlu il-Kunsill Lokali tal-Mosta. Dan huwa possibbli jsir u għadmir tiegħek li wara li tażel li dawk li jidrilhom li jixirqilhom tagħtihom l-ewwel preferenza tiegħek, tażel ukoll minn fost l-aħjar dawk li jidhirlek li huma l-aħjar kandidati. Il-cross party voting mhux biss jista' jsir, iżda huwa dmir tiegħek li tagħmlu. L-Alternattiva Demokratika tala uffiċjalment il-kampanja elettorali tagħna. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed sempliċi, let's make history. 2000 votant f'distrett jistgħu jeleġġu kandidat tal-Alternattiva fil-Parlament jew saħansitra kandidati tal-Alternattiva Demokratika fil-Parlament u l-messaġġ tiegħi lill-votanti tal-Alternattiva Demokratika huwa li jekk iridu jistgħu jkomplu fuq kandidat jew kandidati ta' partit jew ta' partiti oħra biex verament ikonna l-Parlament li jixraq lil dan il-pajjiż. Grazzi mill-qalb lil dawk kollha li qed jappoġġjaw lill-Alternattiva Demokratika.